solving equations jista' jkollok li tri fuq żewġ naħat. Tagħmel naraw hawnhekk fuq żewġ naħat qed infisser li għandek li equal sign. Inti tiġi left u hawnhekk jiġi right. Tajjeb ġieli hawnhekk għandna il-5n fuq left u fuq ir-right tal-equals għandna 3n. Il-goal tagħna huwa li inġibuhom on the same side. Il-letters on one side u numbers on the other side. Issa, titqod attent. Lim ħat meċi? Dejem zont moħħoldin. Jek ħat meċi 3n għaw jek? Tinsiġ 3n jgħat pozitiva għaw, ħajġik minus 3n għaw. Jek għamel 5n minus 3n, ħajġini 2n, ħajġini pozitiv. Jek minna għal-ohra, il-5n, ħanidu bħala minus 5n, tajb tiġini 3n minus 5n, ħajġini negative 2n, u jek, bil-negatives, ħafna drabi ikuna miktar żbali, tajjeb mela jien nippreferi dejjem inġorr iż-żgħir għandna ħal-oħra. Dal-każ it-3n huwa iżgħar minn 5n, mela ħanġorr lilu minn ħal-oħra. Ħajkolli l-5n. It-3n peress li kien fuq ir-right u ħajġi fuq left ħajġi minus 3n issa. Alright, issa. On the right diġà għandi n-numru, diġà għandi it-2. Peress li plus 2 ħanħallih 2. On the left kelli minus 6 u dak ħan ieħdu naħa l-oħra għax aħna qed ngħidu letters on one side, numbers on the other side. Mela minus 6 ħan ieħdu bħala plus 6. 5n minus 3n ħejġuk 2n. 2 plus 6 equals 8. U mbagħad peress li 2 hija times mal-n ħajspiċċa imur bħala division. Jekk inħarsu li l-mistoqsija ta' hawnhekk 6n huwa iżgħar minn 9n. Allura jiena il-letters ħan niġborhom on the right. Għalfejn? 6n nindu minus għaw ħajġini 3n għax 9n minus 6n. Jekk il-9n nimmexxi ħaldin naħa, il-9n ħajġini minus 9n. Li ħajtini 6 minus 9, ħejġini negative 3. Nippreferi nispiċċa positives, ġifieri is-6n ħan ieħdu bħala minus, mela kelli 9n hawnhekk, kelli 9n ħan ħalli hawn. Is-6n ħan ieħdu bħala minus 6n hawn. Hawnhekk għodu attenti, hawnhekk kelli minus 4. Alright, ħan nikteb minus 4 mela. U il-minus 10, minus 10, ħajġini plus 10. Issa, minus 4 plus 10 ħajġini 6. 9 minus 6 ħajġini 3n. U 3 kien nindu bħala division. Fil-verità, stajt naħdem bil-kontra fiż-żewġ każijiet li huma fis-sens li kieku jkolli neġli tim il-mistoqsija. Issa jiena ħadd it-3n hawnhekk. Li kieku huwa l-5n din in-naħa jiġifieri ħajkolli it-3n ħajbqa' li hawn. Il-5n ħajġi negative 5n. Tajjeb il-minus 6 ħajbqa' li hawn u l-plus 2 ħalli nġibu dejjem numbers ħajjeġi minus 2 minħa oħra. Minus 6 minus 2 ħajjeġu minus 8. 3n minus 5n ħajjeġu minus 2n. Tajjeb issa dak il-minus 2 hija times mal-n nista' nieħdu bħala division. Li jekk naqtar minus mal-minus tajjeb jiġini 4 xorta. Jiġini 4 xorta u jaqbel ma ta' fuqu. Però min jimxi b'dan il-mod, ġeneralment iktar ikun hemm ċans li hu żball. Normalment l-iżball li jsir li avolli għandek minus 2, they divide by 2, not by negative 2. Dik hija dak huwa l-iżball li jagħmlu normalment. Allura nippreferi jiena inġorr iż-żgħir
Li preferi 3-en nieħdu raw, mill-5-en nieħdu raw.